L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija li jrid mill-ġdid jerġa' jsir kap nazzjonalista ma wieġeb xejn meta One News staqsih dwar ir-raġuni għaliex hu xettiku dwar il-vot 16 li għall-ewwel darba ta' dritt li żgħażagħ f'pajjiżna. Waqt li tlieta filgħodu ippreżenta n-nomina tiegħu għall-elezzjoni interna għal ħatra ta' kap ġdid nazzjonalista, One News ipprova jagħmel numru domandi lil Adrian Delija iżda dan evita li jwieġeb. Imbagħad Delija sab komfort fil-ġurnalist tal-Midja Nazzjonalista stess u wara One News mill-ġdid reġa' staqsa. Delija baqa' fommu sieket, ħarab lejn il-karozza barra d-dar ċentrali. Għamiltlek mistoqsija ma wieġebniex fuq dwar il-vot 16 importanti ħdu tweġiba. Għalfejn inti xettiku. Doktor Delija, 30 sekonda tweġiba. Vot 16, għalfejn xettiku. Ftit tal-ġimgħat ilu waqt dan il-proċess fil-Partit Nazzjonalista Delija nnifsu qal lis-Sit Street li ma jaqbilx mal-vot 16 li ddaħħal minn Gvern Laburista meta hu stess kien għadu kap tal-Oppożizzjoni qabel tqaċċat minn postu mill-estremisti tal-establishment. Titniżel l-età tal-vot għal 16 sena? Yes or no? Le. Okay. Dan anke dakinhar lura fl-2018 il-Partit Nazzjonalista immexxi mill-istess Delija kien ivvota favur dan id-dritt taż-żgħażagħ.